Fl-aħħar sigħat il-kap tal-Oppożizzjoni u mexxej tal-Malta Labour Party Joseph Muscat inqabad f'gidba u rrefera għal blokk l-bajda li tissemma f'recording bleħen id-Deputy Leader tiegħu Tony Abela bħala blokka silġ. Muscat ċaħat ukoll li qatt toffra xi bar ieħor lil barmen li keċċa l-kumitat, imma dan l-istazzjon jista' jiżvela li anke dan id-diskors mhux minnu, hekk kif l-istess barmen tal-verżjoni tal-fatti kif inhuma. Offrieli illi jekk irrid narġa' nieħdu il-gażil les li ġejt juli. Tantu bekk għalli, meta jenatlu le, għalli hekk inti titħajjar għal xi gażil x'imkien ieħor. Ejja hawnhekk u nista' ngħinek. Mhux talli biss offrilu bar, talli qallu wkoll. Jekk xi ħadd jipprova jħammġek fuq droga, ejja hawnhekk ħanuħu passi jiena. Biex inaddaflu ismu iżda Joseph Muscat offrilu li jieħu ritratti miegħu. Għatlu jien irrid niklilja ismi minn dil-biċċa tax-xogħol. Għajjat il-fotografer u ħadna xi tliet ritratti flimkien. Fl-aħħar sigħat il-Malta Today żvelat ukoll id-dettalji inkluż l-isem ta' individwu li qed tgħid li hu dan il-persuna li kien involut. Ġurnali oħrajn żvelaw ukoll il-każ seħħ fil-Gażin Laburista ta' Ħal Safi. Jekk dan hu l-każ allura traffikar ta' droga seħħ fil-viċinanzi ta' skola li tkun frekwentata minn ħafna tfal. Il-President tal-Gażin Laburista ta' Ħal Safi hu Johan Mula li okkupa wkoll il-kariga ta' viċi sindku tal-lokal u wkoll it-tifel tal-eks uffiċjal tal-Pulizija ta' snin 80 Bertu Mula. Minkejja li issa Joseph Muscat ammetta li kien jaf b'każ ta' blokka silġ, sa ftit tal-ġranet ilu saħaq li ma kellux idea dwar xi każ partikolari. Inti ma kont taf ma kellix idea. Din hija t-tieni okkażjoni fejn flok imur għand il-pulizija u jipproteġi lil min jgħaddi l-informazzjoni, il-Labour lil dak li hu l-whistleblower li qed jikxef jipprova jsiktu jew inkella ibellalu s-suffara. Sa dan it-tant il-gidba ta' Muscat li issa qed joħroġ ċar li kien jaf bil-każ ta' droga f'Gażin Laburista minkejja li sas-sibt li għadda kien qed jgħid mod ieħor kienet rappurtata bi prominenza fil-ġurnali kollha. Bil-maġġoranza jgħidu li Muscat naqas meta qal li ma kienx jaf u naqas aktar meta l-Labour ma marx għand il-pulizija, anzi ħeba l-każ.